سوى التراو الحروف ديك الريشتة اللي هنعملو لكم اللوم جينا روبرتا بريكا اخت رامونا بريكا هنلقاوكم مع الدولة شرموتي اللي جايين بش نروفهم كيف نعملو دين الحروف مالا دان الحروف هو الشكل تال الحروف ام الفور شانكس و ام الهين شانكس الفور شانكس هما اكبر من داون والهين شانكس هما تال بارتي تال ورا تال الحروف هما ايديا هما ازار U l-four shanks, fejn iż-żomm il-ħaruf fuq, ġifieri ħajkollha iżjed masel, ħaddum iżjed biex issir, u dawn il-ħajn shanks huma irqaq allura ovvjament ħajdumu inqas biex isiru. Bħala pulzjon, jekk ikun xi raġel wikkiel jista' jieħu daw it-tnejn, tinsewx li għandu għadma kbira, jew inkellek tieħdu l-four shanks waħda hija biżejjed. Mela, dawn huma l-ingredjenti, Ramona jgħidilna x'inhu huma. Għandna l-melħ, għandna l-bżar. Għandna t-tew, għandna l-konserva, għandna l-basla, għandna l-karotti, għandna xi karfus, għandna l-mint u għandna il-rosemary. Alright, issa dawn il-ħaruf kif qed taraw hawnhekk issili għajn jom minn qabel. L-inbit aħmar ukoll hawn. U l-inbit aħmar. Issili għajn jom minn qabel ħalli m'għandumux m'għandewwimkomx ħafna. Il-ħin ta' din ir-riċetta ħaddum satejn. U nistgħu nibdew bir-riċetta nagħmlu hawnhekk f'ajta ġenjera. Biex inkompru nsajruhom magħhom mela hekk għandna l-ħaruf kemm jinfgħu l-ħaruf tal-ħin tajra żejn. Alright, u mat-tagħha ħanagħmlu il-karotti, il-basal u l-garlic. U l-karotti il-basal l-garlic importanti. Inqataw l-istess. Inkollek siru l-istessin. Sewwa Roberta! Sikurtanti minn jaħdem miegħi. Jekk jaraw xi basla li ma tkunx qiegħda sew, ma tagħmilx tanija. Liema tkollx inti ma jkollx ħadd ieħor. Jekk il-basla ikollok biċċa basla li tkun ħażina, titfaħħa hemmhekk, jekk jagħmel ġurnata ġol frid, l-qabel itlaqlek. Mill-għal fejn tagħmilha. M'għandekx xi fejn tagħmilha, aqba tneħħi erġu' bdew kollox minn ġdid. Mela, hawnhekk kif qed taraw. Għanna l-ħaruf, dak il-kulur bellek sabiħ ħafna, magħha għamilna il-basal, għamilna it-tew u għamilna l-karotti, fajna l-kien li huwa rosemary, il-minta, il-mint, u lanqas il-karfur. Hawnhekk, dawn huma ħafna tfal qasir. Konserva ħanitfgħu is-sokkor, minn ma jixtieq jitfa' s-sokkor jista' jagħmel l-għasel jew inkellek jistidja. Ġewwa ħanna nitfgħu l-sokkor. Tiċċarina kollox, daqsir. Għamil l-ewel, n-nkorpora għal fl-ġin, għan-nifqaw l-imbit. Pero l-kulur dal-ħaruf li xtaqna ġi u jgħad bell-ekta.
Paolo. U ħaġa oħra importanti li tridu tagħmluha dejjem qed insewwih hija. Hawnhekk għandna ċ-chicken stock, il-brodu tal-ċ-ġiġ. Għanifaw ġol taġen jew nkella ġo mazzola li tridu intom. U tidu tattu kollu, jridu tattu kollu bilma da, tinsex din il-bicċa laħam, tinsex li jaxiken, hemm l-adma u hemm masil. Il-masil, kif anki sruq, jiddependi kif inti ħassajru. Għalissa, fetaħjali, għanitfaw dan l-istok ta' t-tiġiċ u għanirġaw niftħu bjali. U mbagħad, għandek tkun daqsxejn, jiġifieri ħanaqbdu il-nar għan baxxuħ ħarira sajra għal li tekle. Hawnhekk dal-għodu li jiena tħalt kmini, sa tgħinilu tħalt u bagħad waħda mix-xika tal-ħar u fużajjarda. Bl-istess metodu li jorejtkom, però ta' se tgħinilu. Ħalli issa nurikom eżatt kif ħanservuha ġol plat. Ramona qed għamlet il-patata maxxa hawnhekk għallit il-patata, x'għamlet il-tramfela l-patata minilha daqsxejn butir u għamiltilha daqsxejn krema. Il-butir seħħantu flimkien mal-krema u mbagħad ġew il-patata max u jista' jinkompara u jidħol iktar malajr. Mela, punti ieħor importanti qed insemmu ħafna punti importanti huwa li hawnhekk għandi x-xikel tal-ħaruf. Din hija l-konsistenza li fl-aħħar kif isirulkom dak ix-xikel ħa tkun sewwa, però jiena x-xaqta kemm żgħira iżjed maquda. Ara li ħan nagħmel ħadd naqra tfajta ġo taġen ieħor. Unħallija ta' għaddaq xejn, mela hemmhekk qed nagħmlu żewġ pasti, żewġ affarijiet. Qed naqbdu l-issos u qed nirridju ċaw. Barrel qed nirridju ċaw biex inġibu ħriet eħxen. It-toma qed iġiba iżjed robusta. U hawnhekk ħa nirridju ċaw. Issa kif qed tilkom. Il-ħaruf fetaħjali hawnhekk. Tistgħu jew taqbdu taġen bil-kontra u tibgħu ħalli jiġi qisu konvection nagħmlu bħal riċetti l-oħrajn li spjegajtilkom. Sewwa? Jew inkella taqbduh tagħmlu ġo kontenitur, jew inkella billatu u ddaħlu ġol fort insew xi satejn. Jekk just in case ma tkunux ċerti jekk għamilx satejn jew le jew sar jew ma sarx. Għadħu ċaġa puntata, eżempju, sikkina. U taqsan sepp uħor, Roberta? Sepp uħor, daħan eħdion bieġ importanti. Tfajna sikkina, daħħannija ġewa, tara, u l-ħaruf titla miħak. Mela dik, bla dubju, ma sarriċ. Fil-waqt li di li jgħal-esta, jek tamni la sikkina ġofija, xie, kważi ħajkola. U l-ħadma, ġilin notari ta' tinkixef, tara l-ħadma. U l-għadma ta' battin kisha. Da' ma ta' battin kisha fu titlal fu. Ma' unek, kista ħan aqdu. Mela dik, ħan baxxulu. Kifedna, juħa ta' aqdu taġen bil-kontra. Juħa tifgawa, juħa ta' mla ġob kardin. Juħa tifgawa ċo l-forn għal satin. Dejjem iċċekja. Jow nkella, meta jkolko. Jiri, edin nejdu, meta falku talku xaħi. Għal uwe. Aħna namlu għek, għax aħna ma tanġ nużaw u tin ġob ċejjen ta' ristoranti. Allura, namlu din is-sistema. U għonek għanna ħarru fless, issa, lesti biex nurukom il-plat finali. Mela, l-patata maċe dal-esta u għek. Unkunu nista, nifaw il-ħajje, nħarru. Il-riċetta apparti li hija sempliċi imma iddum ħafna. Timpressjona daqsxejn nisni ħażin. U hija tajba l-ħaruf huwa li żjed l-aħam favorit tiegħi. U jġenni. Rajjeb, għanaqdu daqxejn waraq tal-mint. Xil-ħaruf imur ħafna mal-mint. Taraw daqxejn xankom biex tiggarnixjaw. Aha, kull nisaw niggarnixjaw bi jessu. U għaddu daqxejn zerrija tal-buzbis jew tal-karfus xenili. Vola, u dak huwa l-platt sabiħ faċli imma joħodlok daqxejn ħin. Imma huwa worth it. Worth it li tagħmlu. Mela, jkunkom xi mistoqsijiet jew inkella forsi ma qbadtu xi ħaġa jew tliftu xi ħaġa. Ejdulna, jbatulna, ejdulna, saqsulna li tridu. Nirringrazzjawkom tal-li tarawna, tal-likes li tagħmlulna, tax-shares li tagħmlu għal kulħadd. Ekku, u ta' rispons li naraw mingħand kulħadd u tista' tgħid. Grazzi ħafna. Nerġgħu narawkom il-ġimgħa d-dieħ. Ciao!